the party started right, baby. My name, they call me. U fil-ħajja ta' dawn iż-żgħażagħ tiżdied persuna oħra. Jidħol fix-xena Mr. Paul Powell. U deċidejt li esperjenza bħal li għandha tkun maqsuma ma' xi ħadd. Il-ġimgħa li għaddiet iltqajna magħhom mill-viċin. Philip, Mike, John, Simon, Dave, Big Ben Legacy. U Daniel. Sempliċi li ħobb jagħmel affarijiet komplikati. Il-pjan. L-ewwel li jiġi fformat l-album. It-tieni li jinstabu l-investituri. Six Symphony's first record to your label. It-tielet li tissaħħaħ il-band. David jaħdem mal-Asylum Seekers. John telaq ix-xogħol biex jaħdem fuq il-band. Simon fil-computers. Philip u Mike jgħinu lil xulxin isibu xogħol fil-mużika. Danieli jgħallem l-Ingliż. I have something like 5 euros, but then I'm the petrol. Yeah, so no. No, I pass by home. Yeah? Okay, we can get a coffee. So you got? I was trying to hide that. We have enough. Yeah. We have enough with tips. ħafna nies jaħsbu illi biex tagħmel proġett bħal jew biex tibda proġett bħal dan trid tkun xi sinjur jew forsi jkollok ħafna flus, ikollok forsi xi kumdatajiet żejda. Hawnhekk illum nixtieq nurikom il-karozza ta' Dave jew Dizzy, forsi kif tafu intom. Din fiha storja din il-karozza, din mhijiex il-propja karozza ta' Dave. Dave kellu jbieħ il-karozza biex ikun jista' jsifer l-Amerika ħalli jkompli sejjer bil-proġett. Dan huwa parti mis-sagrifiċċju li dawn in-nies qegħdin jagħmlu għal dan il-proġett. Dave kienet qalba tajba biżżejjed biex tagħti l-karozza biex tafda l-karozza f'idejn Dave. Flimkien qegħdin naraw ir-riżultat ta' din il-karozza. Fanali mkisrin, rieħa, ma nistax nispjegalkom għax hija esperjenza unika, għadhom jeżistu flus. Nista' kulħadd qed jgħidilhom antiki, il-ġem m'għandniex problema, kollu xkatlat, affarijiet fejn Napoleon kien juża biex jirrekordja lilu nnifsu. John ukoll ħalli li ċavetta tal-karozza biex inkun nista' nidħol fiha. Bejnietna. Ma ħelix bżonna. Hija kombinazzjoni li John qed juża karozza ta' tfajla tiegħu. I Love Six Symphony, PS, Dizzy XCS1. Din il-karozza ta' John fija ħafna iktar messaġġi minn l-oħra. Jiena ħlaqt, jiena qret, jien dawwalt, jien sewwit, kien ġejt mit-trapon nirritorna mill-irmiet għall-irmiet. Iktar ħaġa bis-sens li fija din il-karozza. Hija proprju dik l-istiker. Dik hija prekawzjoni għall-pulizija biex iħallu hemm. Jekk John jiddeċidi jnaddaf ftit il-ħġiġa ta' wara tal-karozza, ikun jista' jġiblu naqra iktar rispett lil ta' wara. Ejja minn hawn. Ma naf fejn tkun ipparkjata, imma tidher jew il-ħamiem jew la safar tal-bejt. Jużawha wkoll il-karozza. Hawnhekk jista' jkun li għandna xi żball. Il-ħġieġa tal-passiġġier marret wrong way. Sitt żgħażagħ li bdew mix-xejn. Flimkien se jsegwu s-suċċess tagħhom. X'taħsbu? Se jirnexxielhom? X'taħsbu? Se jirnexxielhom? Hemm ħafna kantanti li jien ma nistax qatt nifhemhom li jsejħu artisti, jsejħu lilhom fuq u jkantaw kwalunkwe ħaġa, ġifieri tista' tkun tal-qamel kemm tal-qamel, tista' tkun
Għax ikantaw sempliċement biex jidru fuq it-television u ħaġa oħra. Mbagħad li speċa jkollok l-awtoritajiet li jkun qed jibbekkjaw dit-tip ta' ħaġa meta jkun hemm artisti tant jimpenjaw ruhom vera fil-mużika, tant jimpenjaw ruhom mhux fil-mużika biss manka fl-arti tagħhom. U ma jkunx hemm dak il-backing mill-awtorità. This is simple, easy, let me explain. He loved everything profane. Miżerja u vera ħasra li nis bħal-artisti li qed naħdem magħhom jien. Sewwa kellu jiġi xi ħadd minn barra biex jiġborna. Ħala. Ħala, ma setgħux jarfu aħna kemm fajna xogħol kemm vera nirrispettaw nħobbu l-arti tagħna. L-affarijiet qed jinbidlu ta' ġifieri. Ma huma xi ħaġa li ġaluk kważi kultant hekk jiddispjaċik li int Malti. Tħossok li t-tellieqa tlifta u mhux it-tort tiegħek. Għax inti għamilt l-almu tiegħek fil-vera sens tal-kelma. U f'ħafna rigwardi ġifieri tħossok aħjar minn ħadd ieħor għax tant aħjar ma nkompli xafu di. Hey girl,